Il-Chief of Staff tal-Prim Ministru Kic Kembri tkellem b'mod mill-iktar ċar dwar l-insinwazzjonijiet kontinwi, primarjament mit-Times of Malta li huwa iffinanzja l-kampanja politika tal-Partit Laburista fl-2013. F'artiklu pubblikat il-ħadd jiċħad dan kollu u jiżvela li times jafu sew lil minselfet il-kumpanija tiegħu. Dan għaliex selfet lil ħat ħlief Progress Press, sussidjarju ta' Elite Group, il-pubblikaturi tat-Times. Kasko Limited il-kumpanija ta' Kitch Kembri assistit l Progress Press u Allied Newspapers biex dawn il laħqu ma' pagamenti. U sallum kasko t tiġbor ammont sostanzjali minn għant Group. Setting the Record Straight huwa isem l-artiklu li bati Chief of Staff tal-Prim Ministru lil Gazzetti lenin. Isem li Times b'mod partikolari u jinnota li minnkeja li jistaqsuħ ħafna domandi, jonqsu mill-li jirrapportaw it-weġibittijaw, għasib għara kem ikunu ġusti fil-rapportaċ taħħom. U il-fatt li l-grupp il kellu jassorbi t-telf ta' wahda mill kumpaniji fih danu kif jiġri f'kull negozju li fih hemm riski involuti u kif jistaw jivverifikaw l-accounts. Il turnover tal-grupp jaqbes l-10 miljon euro mill kumpanija ewlenija ka Paper tirreġistra profit. Dawk li qed jirrapportaw mod ieħor jgħid kembri qed jippruvaw jagħmlu komplott politiku fuq in-negozju tiegħu ċkembrijajt l-negozju tijaw beda minn stamperija zejra u grazzi l impenn l-lum id-diversifika u huwa kumpanija li sejra tajjeb fis-settur taħħa. Jek dan għal-Sajmen Buzutil u għat kriminali, mela dan il-pajis għandu zminijiet diffiċli għoddimu, jiejt ċkembrijajt. Jinnota li huwa ċar li l-istrateġija tal-Partit Nazjonalista ijam sejsa fuq l-assassinju tal karatru u l in tal-instabilita. Għal li li jsir Chief of staff tal-Prim Ministru ħafna, kemm għal familtu u anke għal negozju, iżda xta' iservi lil dan il-Gvern. Jirrikonoxxi li jinsab soġġett għal skrutinju pubbliku u li talok li l-min jixtiq joqt jispekula għad detriment tal-pajjiż. Madankollu, jisib kuraġġ fil-fatt li l-Gvern qed iġib riżultati ekonomiċi u qed iħallu differenza fid-djar u n-negozji.